fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u laqda fl-Spiritu Santu tkun ma'kom ukoll. Skużawni ma dolodu qomt u narħuċ. Pero il-laqa mal-mulej ma nistax nisir fuqha. Se jgħidilna llum illi min għandu lill-Alla bħala arus jgħix fil-fer u fil-paċi. Hekk nisimgħu fil-Vanġelu. Ejjew niltaqgħu mal-arus tagħna li taħajtu biex jivlina mid-nubitna. U għalhekk qabel fil-bidu tal-Quddisa nitolbu maħfra. Mulej, int il-kelma tal-ħajja. Mulej ħnina. Kristu, int il-ħobs tal-ħajja tagħna. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej, int il-ħajja u l-qawmien tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Il-Quddisa li nofruha għal Rose Carmela Kola. Nitolbu. U Alla ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-ard. Isma' bittiba it-talb tal-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żminna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Samwel qal lil Sawl: Biżżejjed, ħalli nuri x'qalli il-mulej dal-lejl. Tkellem għallu dak. U Samwel qal: Jaqgħu mhux veru li għalkemm int kontx kejken f'għajnejk stess, insirt prinċep fuq it-tribwijiet ta' Iżrael. U il-mulej dilkek sultan ta' Iżrael? U il-mulej batek fi triqtek u qallek: Mur u eqret dawk il-midimbin, l-Amalekin, aħbat għalihom sakemm teqridhom għal kollox. Ilala mela ma smajtx mill-kelma tal-mulej u nxħed fuq il-priża u għamilt il-ħażin f'għajnejn il-mulej? U Sawl wieġeb il-Samwel: Jien smajt mill-kelma tal-mulej u qbadt it-triq li fiha batni il-mulej. Ġibt miegħi il-Agag sultan ta' Amalek u qritt lill-Amalekin. Il-poplu ħam il-priża naċu baqar l-aħjar minn dawk li kienu mitluqa għal erda biex joffrihom il-mulej Alla tiegħek f'Gilgal. U Samwel wieġeb: Jaqgħu il-mulej joġbuh il-vittmi tal-ħruq u s-sagrifiċċji aktar mis-smigħ tal-kelma tal-mulej? Ara, l-ubidjenza hija aqwa mis-sagrifiċċji. Is-smigħ aħjar mix-xaħam tal-muntun. Ir-rebelljoni daqs id-dnub tax-seħer u li twebbes rasek daqs il-ħażen tal-qima tax-xbijat. Għax int warrabt il-kelma tal-mulej u se jwarrab lilek minn sultan. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj il-Alla. Assal minn wieġbu, min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma jċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidjien mill-imrieħel tiegħek. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil-ħażin imma Alla jgħidlu: Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi? Int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek? Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla.
indan għamilt u jien bqajt sieket, forsi ħsibt li jien bħalek. Issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Min irod li sagrifiċċji ta' ratti l-ħaj dan isebbaħni. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Il-kelma ta' Alla jħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. Darba waħda il-disċipli ta' Ġwanni u l-Farizej kienu sajmi u ġew u qalu lil Ġesu. Għaliex id-disċipli ta' Ġwanni u d-disċipli tal-Farizej isumu u d-disċipli tiegħek ma jsumux? Għalilhom Ġesu. Huwa il-ħbieb tal-arus ser isumu sakemm l-arus ikun għadu magħhom? Sakemm ikollhom l-arus magħhom mhux se jisumu, imma jasal il-jum meta l-arus jittieħdilhom u mbagħad isumu dakinhar. Ħadd ma jraqqa mantar qadim biċċa drab ġdida għax inkella ir-roqqa ġdida issellet il-qadim u tiċċarrat u tiċċrita tikber. U ħadd ma jqiegħed l-inbit ġdid f'dam il-ġoni qodma tal-ġild, għax inkella l-inbit jifqad dam il-ġani u jintelef kemm l-inbit u kemm id-dam il-ġani. Iżda inbit ġdid jitqiegħed dam il-ġani ġodda. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Ġesu u l-Farizej ma tantx kienu jaqblu għaliex il-Farizej kienu ħsibhom biss illi jobdu esterjorment barra il-preċetti bħal massaw u ċerti sakrifiċċji. U kienu jiskandalizzaw ruħhom meta Ġesu kien jgħid u jagħmel affarijiet ġodda. Smajna wkoll fl-ewwel qari illi min warrab lil Alla jiġu warrabu wkoll. U l-Vanġelu tal-lum Ġesu jgħidilna li hu l-mulej huwa bħala arus. L-arusija hija żmien ta' ferħ, żmien ta' skoperta ta' mħabba, żmien ta' mixxa ta' mħabba. U Ġesu hekk rid jgħid illi fejn hemm hu l-kelma tiegħu min jismagħha bil-qalb u jwettaqha jgħix fis-serenità u fil-paċi. Isemmu wkoll l-espressjoni inbit ġdid jitqiegħed f'dam il-ġani ġodda. X'talima nieħdu minn din il-frejs? Illi fejn hemm Ġesu, min jilqa' lil Ġesu iġedded ħajtu. U ma jġeddidiex darba l dejjem, imma ikompli jġeddida kull darba li jilqa' il-preżenza ta' mħabba ta' Kristu. Aħna nsara xi kultant naħsbu li Alla sa jkun għax jien nagħmel xi sakrifiċċju, veru. Imma qabel ma nagħmel sakrifiċċju, qabel ma jien insum, jien irrid nemmen li Alla bl-imħabba tiegħu jistidilli l-għaqda miegħu u f'dik l-għaqda miegħu jien inkun kapaċi nagħmel kull tip ta' azzjoni tajba. Għax kemm il-darba nisimgħu il-profeti kienu jgħidu li l-poplu tal-Alla kien jonura lil Alla fommu imma qalbu kienet imbeda minn Alla. Allura nagħmel dimanda likom ħbieb u dawk is-semmija kollha bil-mezzi soċjali. Aħna l-insara x'infittxu l-ewwel?
li nuru li aħna nsara bl-emejjel tajba? Jew nuru li l-emejjel tajba tagħna hija frott ta' għaqda ma' Kristu? Għax minnu maqut ma' l-arus ma jistax ma jgħix fil-ferħ, u minnu maqut ma' Kristu ma jistax ma jħobbx. Ħafna drabi aħna ninsew din l-laqda tagħna mal-mulej u għalhekk kumbat noqsu, għalhekk kumbat nitbedu minn Alla. Allura ejjew biex il-qudiesa ta' kuljum tenna insaħħu laqda ma' Kristu bħala arus biex il-ħajja tagħna tkun mimlija bil-ferħ veru, u dak il-ferħ ifisser illi kull problema kbira jew żgħira nistgħu noffrontawha b'tant kuraġġ u serenità. Dan huwa d-don tal-fidi, dan huwa d-don tal-għaqda ma' Kristu. Għaliex ma nistgħux jgħidilna impoġġu imbi ġdid damiġġani qodma, imma damiġġani ġodda li hija il-qalb tagħna li tiġġedded kuljum. Inħallu l-mulej jkellemna u jisaħħaħna fil-fidi. Il-Vanġelu huwa imbi ġdid li jferraħ il-qalb u jagħti ħajja ġdida. Nitolbu il-mulej jagħtina l-qawwa li nġeddu kollox fi Kristu u nitolbu flimkien. Mulej int il-qawwa tagħna, mulej int il-qawwa tagħna. Sabiex l-insara mifrudin bejnietom isaħħu bit-talb u d-dialogu it-tfittxija għall-għaqda fost l-insara illi illum tibda dik il-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fi knisja waħda. Nitolbu sabiex dawk li huma bil-għaġġ u bil-ġuħ għall-ġustizzja isibu kien u solidarjetà fl-insara impenjati fil-ħajja politika, soċjali u ċivili. Nitolbu sabiex is-sawm u s-sakrifiċċji tal-insara ikunu sinjal ta' istennija tal-mulej u mezz ta' għajnuna għal minu fil-bżonn. Nitolbu sabiex din il-komunità miġbura f'dan is-santwarju u maquda bil-mezzi soċjali tarraf issib mod ġdid kif tirrealizza il-Vanġelu fil-ħajja ta' kuljum. Nitolbu irresqu it-talb ta' dak kollha li hawnhekk f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu ħafna u ħafna jitolbuna biex irresqu it-talb tagħhom, l-uġġett tagħhom, it-tama tagħhom fil-mulej biex bħal Marija li qalet hawnjen għaddejja tal-mulej dawn ħutna ikunu jistgħu jistqarru hawnjen ikun minni skont keltek. Nitolbu mulej itqarru. Permettuli waħda bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Signore Gesù oggi si presenta a noi come lo sposo e l'unione con lo sposo si vive nell'amore sponsale, gratuito e grande. Lasciamo guidare dal Signore perché la nostra comunione con Lui possa portare frutti di bontà e di amore. Nitolbu, preghiamo, mulej inti l-qawwa tagħna, fiskiet irresqu wkoll it-talb personali tagħna. Irresqu quddiemek mulej dawn it-talbiet tagħna fil-fiduċja li qed tilqana għall-mejda tat-tex ta' dejjem li ħejja għalina Ġesu bil-mewt u l-qawment tiegħu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-mister li jista' kollox. Għamu lej bil-dejk sakrifiċu għat-tifir u glorja tal-ism. Għal-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sakrifiċċju tas-salib isaħħ it-talim tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Nidukħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mister Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dalodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħaj. Għax li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, int jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irrodurek ħaj. Għax jekk il-ġeħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna wassilna għas-salvazzjoni. Għalhekk nissibħu mal-Anġu l-Qaddisi u ferbi infaħruk. Qaddis, Qaddis. Qaddis, Mulej Alla tal-eżerċiti, smewit u l-għalija b'glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas. Imbierek minn ġej fid-dem il-mulej, osna fil-għoli tas-smew. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sellinata biex mirrajħ ibati ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u għal, ħudu u kulu il-kol minnan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal-kalċi, reġerat il-ħaj, tal-disċipli tiegħu u għal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li xerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' d-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbu l-mew tiegħek mulej, xandu bil-ferm l-qawm tiegħek, tistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodurek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. Miċ-ċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewwijiet li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri u l-poplu li jien ksibt għalik. Ftakar Frows u Carmena Kola li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazzom Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġoġ Prejka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mister li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew fiduċja inkomplu nitolbu biex ninaqdu dejjem iktar mal-mulej, għanejxu fid-dawl tal-ferħ tiegħu. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun l-istritint kif is-sema jidu fl-ard. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħħalnir fil-liġrib, iżda rizda mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Għatina fi tjiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u marsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Jassalna l-qawwa glorja lejk. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek. Inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Mija wkoll. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla Li tneħħi l-lubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-lubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-lubiet tad-dinja għatina l-paċi. dan u Ġesu. Dan hu il-ħaruf talla li jneħħi l-lubiet tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Lej ma jisqolix taħt is-saqfija, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejn. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna l-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla. Noħfilli, Signor Alla. Gloria al Missieri, benno l-Spiritu Santo. Jem, amen. Nitolbu. Għatina mulej l-Spiritu tal-mħabba tiegħek biex kif tmajtna il-koll minn ħobża waħda tas-sema, ekku koll fit-tjiba tiegħek tagħmilna qalb waħda u ruħ waħda bejnietna
bi Kristu Sidna. Amen. Qabel nirċivu l-barka tal-aħħar, irresqu it-talb u l-intenzjonijiet tagħna kollha li b'fidi u tama bid-devozzjoni li għandna nejn il-Madonna ta' Pinu inkumplu inkabru il-kuraġġ tagħna quddiem dak il-ħażen li hawn madwarna. Imma Kristu l-Arus tagħna jagħtina l-qawwa li nikkumbattu fil-verità. Għalhekk slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Ummanna Tlobanina issa u fissija tal-mawtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Ummanna Tlobanina issa u fissija tal-mawtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Ummanna Tlobanina issa u fissija tal-mawtana. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna donni l-żum. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru ejxu il-paċi ta' Kristu. Roddu ħajn il-Alla. Il-ġurnata tajba li kulħadd.